Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Sejrin nimxu l-mixja ma' Kristu rxoxt mill-qawmin sal-Pentekoste. Ejjew nitolbu fl-imkien permezz ta' dawn il-wafqiet. Nitolbu lil Ġesu idawwa lil moħħna u lil qalbna matul din it-triq tad-dawl. L-ewwel wafqa. Ġesu iqum mill-imwiet. Mulej Ġesu, inti tħobbna ħafna. Tant tħobbna li biex tobdi r-rida tal-Missier inti għaddejt minn tbatija ħarxa u mit-talina fuq is-salib. Bnedmin ta' qalbhom tajba difnuk u ħasbu li dak li kien it-tmiem tiegħek. Imma fit-tielet jum fl-ewwel jum tal-ġimgħa inti qomt minn bejn l-imwiet. Inti qomt għal ħajja ġdida. U inti għax tant tħobbna ridt li aħna minn din id-dinja stess nissibħu l-koll fil-ħajja l-ġdida tiegħek. Aħna nduqu ngħixu din il-ħajja ġdida tiegħek għax inti tinsab fostna fil-komunità miġbura f'ismek u madwarek, il-Knisja. Aħna nissibħu fil-ħajja l-ġdida tiegħek imqajjem mill-imwiet permezz tas-sem sħiħ u attiv tagħna fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti. Ta' dan nirringrazzjawk Mulej Ġesu, rebbieħ fuq id-dnub u fuq il-mewt. Glorja l-Missier, l-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja. Imbirek il-qawmin tiegħek mill-imwiet, fid-dawl tiegħek mulej naraw id-dawl. Alleluja. Inħarsu lejn it-tieni wafqa. Il-qabar vojt ta' Ġesu. Mulej Ġesu, inti qomt rebbieħ minn bejn l-imwiet. Qabel ma d-dixxipli tiegħek iltaqgħu miegħek u rawk b'ġisem glorjuż, inti ridt li jagħmlu l-esperjenza tal-qabar vojt tiegħek. Wara l-passjoni u l-mewt tiegħek, Ġuseppi ta' Arimatea, Nikodemu u xi nisa twajba dilku l-ġisem pjagat tiegħek u ħejjew ħaddifna qabel inżul ix-xemx. Fit-tielet jum l-ewwel jum tal-ġimgħa Marija ta' Magdala skopriet li l-qabar tiegħek kien vojt għax il-ġisem mejjed tiegħek ma kienx għadu hemm. Marija marret minnu fih taqsam din l-aħbar mad-dixxipli tiegħek u tnejn minnhom, Pietru u Ġwanni, bla terf ta' żmien marru jiġru sal-qabar. Raw bajnejhom dak li kienet tarfitilhom Marija ta' Magdala. Mulej Ġesu, aħna ma nemnux f'qabar vojt, imma nemnu fik li qomt mill-imwiet b'ġisem glorjuż. Il-qabar vojt huwa biss sinjal għalina li jwassalna biex b'fidi kbira nistqarruk ħaj għal dejjem. Glorja l-Missier, l-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja. Imbirek il-qawmin tiegħek mill-imwiet, fid-dawl tiegħek mulej naraw id-dawl. Alleluja. It-tielet wafqa. Ġesu jidher lil Marija ta' Magdala. Mulej Ġesu rxoxt, inti dert lil Marija ta' Magdala li żaret il-qabar vojt tiegħek. Wara li kienet tat l-aħbar lid-dixxipli li l-qabar tiegħek kien vojt, tnejn minnhom ġew ħdejn il-qabar. U wara li dawn telqu, hi baqgħet hemm imħawda, imbikkija quddiem dak li kienet sabet. Kien fil-kuntest ta' din l-esperjenza taqsim il-qalb li inti ġejt biex tiltaqa' magħha. Għall-ewwel hi ma rfitekx u ħasbet li kont il-ġennien. Aħna wkoll xi kultant jiġrilna l-istess u ma narfux. Inkunu aljenati jew mobbija b'ħafna ħsibijiet.
Imma mulej, inti mbagħad urejt lilek innifsek lil Marija u widlonk arfitek meta sejjaħtilha bisimha. Mulej, għamel li aħna narfu l-vuċi tiegħek. Int spiss issejħinna matul il-ġurnata. Tiġi tiltaqa' magħna f'tant esperjenzi li ngħaddu minnhom. Esperjenzi ta' ferħ jew ta' niket u ta' dbatija. Inroddulek ħajr, mulej, tal-li inti tiġi tintaqa' magħna fil-ħajja tagħna, fil-modijiet tagħna. Nitolbuk, mulej, ħaddanna miegħek u qaddisna. Glorja l-Missier, l-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien bil-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja. Imbirek il-qawmin tiegħek mill-imwiet, fid-dawl tiegħek mulej naraw id-dawl. Alleluja. Ir-raba' wafqa. Ġesu jimxi mad-dixxipli ta' Emmaus. Mulej Ġesu, inti qatt ma tħallina weħedna, hekk jallimna dan l-istazzjon. U hekk għamilt mad-dixxipli ta' Emmaus. Wara l-ġrajja tal-mewt kifra tiegħek tħawdu tfixklu tant li qatawa li jħallu il-komunità tad-dixxipli f'Ġerusalemm. Mimlija niket, telqu għalon it-triq. Imment rid tiltaqa' magħhom matul it-triq u hekk tagħmel magħna wkoll. Tiġi tiltaqa' magħna personalment fil-qalba tal-esperjenza tagħna. Kemm il-darba aħna bħal daw id-dixxipli inkunu boloħ u tqal biex nilqgħu l-aħbar it-tajba tiegħek. Mulej, iftħilna qalbna biex narfu il-preżenza tiegħek magħna. Glorja l-Missier, l-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja. Imbirek il-qawmin tiegħek mill-imwiet, fid-dawl tiegħek mulej naraw id-dawl. Alleluja. Il-ħames wafqa. Id-dixxipli ta' Emmaus jarfu lil Ġesu fil-qsim tal-ħobs. Mulej Ġesu, wara l-vjaġġ li għamilt minn Ġerusalemm sa' Emmaus, inti lqajt l-istedina li għamlulek iż-żewġ dixxipli. Kienu għadhom marfukx. Imma meta wasal il-ħin li jitrejqu u madlonk arfuk permezz tas-sinjal tal-qsim tal-ħobs. Huma kienu dixxipli u min jaf kemm il-darba rawk tagħmel l-istess ġest. Kienu rawk taqsam il-ħobs meta inti tmajt folol kbar ta' nies. Kif rawk taqsam il-ħobs, huma minnu fih għarfuk. Għax iltaqgħu miegħek u għarfuk huma ddew minn trasformazzjoni kbira. Mulej Ġesu, għamel li aħna id-dixxipli tiegħek tas-seklu 21 inkomplu niskopruk u niltaqgħu miegħek fil-kelma u fl-Ewkaristija. Għamilna xhieda tiegħek dejjem u kull imkien. Glorja l-Missier, l-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja. Imbirek il-qawmin tiegħek bil-imwiet, fid-dawl tiegħek mulej naraw id-dawl. Alleluja. Is-sitt wafqa. Ġesu jidher lill-Apostli fiċ-ċenaklu. Mulej Ġesu, inti tajjeb u ħanin. Dakinhar stess li inti qomt mill-imwiet, inti l-ewwel iltqajt ma' Marija ta' Magdala u aktar tard mal-jum mad-dixxipli ta' Emmaus. Meta dawn reġgħu lura Ġerusalemm u kien diġà dalam, intrid tiltaqa' mal-komunità tad-dixxipli magħluqa fiċ-ċenaklu. Kemm int tajjeb u ħanin. Għalkemm bl-eċċezzjoni tad-dixxiplu l-maħbub, l-apostli kienu ħallewk waħdek, inti rid tiltaqa' mal-grupp kollu.
tħalt f'nofshom. Rid li l-koll flimkien bħala komunità jagħmlu esperjenza qawwija tal-preżenza tiegħek. Preżenza ħajja li tagħti l-ħajja. Mulej, inti hekk għadek tagħmel magħna. Inti qiegħed f'nofsna kull darba li ninġabru f'ismek. Int stess kont wettna dan matul il-missjoni u l-ħajja pubblika tiegħek li fejn 2 jew 3 minna jinġabru f'ismek, inti tkun f'nofsna biex taqqadna miegħek u ma' xulxin. Glorja l-Missier, l-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja. Imbirek il-qawmin tiegħek mill-imwiet, fid-dawl tiegħek mulej naraw id-dawl. Alleluja. Is-seba' wafqa. Ġesu jagħti l-Apostli s-seta li jaħfru d-nubiet. Mulej Ġesu, dakinhar li qomt minn bejn l-imwiet, rid tiġġedded il-fiduċja tiegħek f'dawk li inti kont għażilt biex jissibħu fil-ministeru tiegħek. Mhux biss tajthom għal darba darbtejn il-paċi tiegħek, imma tajthom ukoll is-seta li f'ismek jaħfru d-nubiet. Dan huwa rigal ieħor kbir marbut mal-ġrajja tal-qawmin tiegħek, is-sagrament tal-maħfra u r-rikonċiljazzjoni, jiġifieri l-qrar. Mulej Ġesu, aħna nroddulek ħajr ta' dan ir-rigal hekk kbir li tajt lill-Knisja tiegħek. Kull meta aħna nkunu niedma u sobina, għatina l-grazzja li nersqu lejk permezz tal-persuna tas-saċerdot biex nilqgħu l-ħnina infinita tiegħek. Inti ma tafx ħlief tħenna lina għax ismek huwa ħnina. Glorja l-Missier, l-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja. Imbirek il-qawmin tiegħek mill-imwiet, fid-dawl tiegħek mulej naraw id-dawl. Alleluja. It-tmien wafqa. Ġesu iwetta il-fidi ta' Tumas. Mulej Ġesu, 8 tiem wara l-qawmin tiegħek, erġajt dert lid-dixxipli tiegħek. Tumas, wieħed mit-12 li qabel ma kienx mal-komunità, issa kien magħhom. Kemm huwa sabiħ id-dialogu kollu mħabba illi inti tagħmel ma' Tumas. Inti tistiednu biex jersaq lejk u jmiss bidejh u jara bajnejh. Inti tħeġġu biex jagħmel qatt ta' fidi fik. U Tumas jagħmel stqarrija mill-isbaħ fid-divinità tiegħek meta jgħidlek mulej tiegħi u Alla tiegħi. Mulej, aħna bnedmin dgħajfa u spiss nagħmlu bħal Tumas u nonqsu mill-fidi tagħna fik. Mulej, kattar fina l-fidi. Għamel li aħna nemnu bisħiħ illi inti ħaj fostna u qiegħed dejjeb magħna, anki meta ma nħossux il-preżenza tiegħek jew inkunu mtaqla bl-uġigħ u l-problemi tal-ħajja. Mulej nerġa' ngħidlek bil-ħrara kollha, kattar fina l-fidi fik. Glorja l-Missier, l-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja. Imbirek il-qawmin tiegħek mill-imwiet, fid-dawl tiegħek mulej naraw id-dawl. Alleluja. Id-disa wafqa. Ġesu jidher lil xi apostli fuq ix-xatt tal-għadira ta' Tiberija. Mulej Ġesu, inti ħabib tagħna l-bnedmin u dejjem qrib tagħna. Darba minnhom grupp ta' 7 mit-12 marru jistadu imma ma qabdu xejn. M'hemmx dubju li kienu qalbhom sewda wara lejl fuq il-baħar? Immint mulej,
inti dejjem tiġi tiltaqa' magħna l-bnedmin. U hekk għamil dakinhar ukoll. Għalkemm kienu għadhom marfukx, huma qobdew il-kmand tiegħek u tefgħu x-xpiek f'ħin li ma kinux jistennew. U seħħ il-miraklu. Id-dixxiplu li inti kont tħobb u li tajtunna bħala d-dixxiplu modell illi għandna nimitaw, malajr induna bik u stqar il-preżenza tiegħek. Minnu fih xmun Pietru ma felaħx jistenna sakemm jaslu x-xatt u ntefa' l-baħar biex jasal malajr ħdejk qabel l-oħrajn. Mulej Ġesu, għatina qalb attenta bħad-dixxiplu l-maħbub tiegħek, qalb li tarfek malajr u titħeġġeġ għalik. Għamel ukoll li jkollna l-ispirtu spontanju ta' San Pietru li rid ikun ħdejk kemm jista' jkun malajr. Mulej, imlina bil-ħeġġa u l-imħabba ta' dawn iż-żewġ dixxipli tiegħek. Glorja l-Missier, l-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Alleluja. Imbirek il-qawmin tiegħek bil-imwiet, fid-dawl tiegħek mulej naraw id-dawl. Alleluja. L-10 wafqa. Ġesu jagħti il-primat lil Pietru. Mulej Ġesu, darba waħda matul il-missjoni pubblika tiegħek, meta kont qiegħed f'Ċesarija ta' Filippu, lil xmun kont qed l quddiem kulħadd. Inti Pietru u fuqek jiena nibni l-Knisja tiegħi. Xmun li jismu jfisser dak li jisma' huwa wkoll il-blata. Għalkemm Pietru kien ċaħdek waqt il-passjoni tiegħek, inti rid terġa' turih il-fiduċja tiegħek wara li qomt minn bejn l-imwiet. Minflok ma ċanfartu, staqsejtu jekk iħobbokx. Aħna wkoll Ġesu, bħal xmun Pietru bnedmin dajfa. Ġieli ċħadnik u abbandunajnik, però inti xorta waħda tiġi lejna biex tħaddanna miegħek u tannaqna miegħek mill-ġdid. Terġa' tħabbibna miegħek u taħfrinna. Ma' xmun Pietru aħna wkoll nixtiequ nintennulek kuljum. Mulej, inti taf kollox, inti taf li aħna dajfin, imma se nippruvaw inħobbuk. Glorja l-Missier, l-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Alleluja. Imbirek il-qawmin tiegħek mill-imwiet, fid-dawl tiegħek mulej naraw id-dawl. Alleluja. Il-11 il-wafqa. Ġesu jibgħat lill-apostli fid-dinja. Mulej Ġesu, ftit qabel ma tlajt is-sema inti ordnajt lil-11 biex ma jibqgħux magħluqin bejn 4 ħitan fil-belt ta' Ġerusalem. Ordnajtilhom biex imorru fid-dinja kollha u jwasslu l-aħbar it-tajba tiegħek sa truf fl-art l-aktar imbeda. Qedtilhom ukoll li kien se jkollhom il-ħarsien tiegħek f'tant sitwazzjonijiet li kienu se jkunu ta' periklu għalihom. Mulej, in-nisrani intu jien imsejjaħ minnek biex ma joqgħodx passiv, idejh fuq zaqqu. Permezz tal-mamudija li rċevejna, kif ukoll permezz tas-sagramenti l-oħra, inti tatina l-mandat biex inwasslu l-Evanġelu kullimkien. Inwassluk bil-kelma u fuq kollox bix-xhieda ta' ħajjitna. Għalhekk Ġesu nitolbuk tatina l-kuraġġ u d-determinazzjoni biex inwasslu il-valuri tal-Evanġelju lil kull persuna li nintaqgħu magħha. Biex nagħmlu dan ejna mulej Ġesu. Glorja l-Missier, l-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Alleluja. Imbirek il-qawmin tiegħek mill-imwiet,
fid-dawl tiegħek mulej naraw id-dawl, Alleluja. It-tnax il-wafqa, Ġesu jitla' is-sema. Mulej Ġesu 40 jum wara l-qawmin tiegħek kien wasal il-waqt li titla' s-sema. Matul dawn l-40 jum inti dert bosta drabi lil-11 u d-dixxipli l-oħra, irġiel u nisa. Bit-tluħ tiegħek fis-sema, il-preżenza tiegħek fil-komunità ma naqsitx. Anzi, ħadet dimensjoni ġdida. Wara t-tluħ tiegħek l-anġli qalu lid-dixxipli biex ma jibqgħux iħarsu l fuq biss. U aħna bħalhom għandna missjoni li nkunu xhieda tiegħek fid-dinja. Fil-waqt li ħsibijietna jkunu fis-sema pajjiżna, id-dmir tagħna hu li nqazzu s-soċjetà li fiha ngħixu u li fiha ngħaddu l-ħin tagħna. Iva, nixxenqu għall-ġenna u għall-preżenza tiegħek fil-waqt li nitolbuk, mulej, qaddisna permezz tal-qadi tad-dmirijiet tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Alleluja. Imbirek il-qawmin tiegħek mill-imwiet, fid-dawl tiegħek mulej naraw id-dawl, Alleluja. It-13 il-wafqa. L-istennija tal-Ispiritu Santu ma' Marija. Mulej Ġesu wara li inti tlajt is-sema, il-11 inġabru flimkien fil-kamra ta' fuq tad-dar fejn kienu jaqogħdu. Kienu komunità żgħira u kienu jgħixu flimkien. Kienu jgħaddu ħafna mill-ħin tagħhom jitolbu. Imma dik li żammithom maqudin flimkien u fi spiritu ta' talb kontinwu kienet biss l-Omm Qaddisa tiegħek. Il-preżenza materna ta' Marija komplit tagħti l-kuraġġ lil-11 u xi dixxipli oħra, irġiel u nisa. L-Omm tiegħek qawwitilhom qalbhom u mliethom bil-ħeġġa biex jipperseveraw fit-talb, waqt li b'tama kbira huma stennew il-miġja tal-Ispiritu tiegħek u tal-Missier. Mulej, għamel li aħna ma naqtaw qatt mit-talb, għax it-talb iżżomm ħajja u sabiħa ir-rabta tagħna miegħek. Mulej, aħna għandna bżonnok, għamel li nixxenqu għall-Ispiritu Santu. Glorja l-Missier, l-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Alleluja. Imbirek il-qawmin tiegħek mill-imwiet, fid-dawl tiegħek mulej naraw id-dawl, Alleluja. L-14 il-wafqa. Il-miġja tal-Ispiritu Santu f'Pentekoste. Mulej Ġesu, nhar lejt il-50 intibat l-Ispiritu Santu fuq il-membri tal-komunità li inti waqqaft. Kienu l-kol miġbura f'post wieħed jitolbu u għalhekk kienu disposti u mħejjija biex jirċievu d-don. Kellhom qalbhom miftuħa beraħ biex jilqgħu l-Ispiritu tiegħek u tal-Missier. Wara li niżel fosthom huma ħarġu jiġru mill-għeluq taċ-ċenaklu għal beraħ tal-Misraħ. Issa bla biża' ta' xejn huma bdew jistqarruk quddiem kulħadd, bdew iħabbru l-Evanġelju tiegħek. Mulej kull wieħed u waħda minna huwa tempju tal-Ispiritu Santu. Bil-mamudija u bil-grazzja bil-griżma tal-isqof, kif ukoll b'kull wieħed mis-sagramenti l-oħra, aħna mtlejna u nkomplu nimtlew bl-Ispiritu li jagħti l-ħajja. Permezz tal-Ispiritu Santu, aħna rridu nwasslu lilek u l-Evanġelju tiegħek satru fl-art. Għalhekk nitolbuk, mulej, iftaħ dejjem il-persuna tagħna għall-Ispiritu il-Qaddis tiegħek. Glorja l-Missier, l-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Alleluja. Imbirek il-qawmin tiegħek mill-imwiet, fid-dawl tiegħek mulej naraw id-dawl, Alleluja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben
u tal-Ispiritu Santu. Amen.